21249 tkunu maħna fis-sala, ċemplunna trasport xej għal kull imkien għanna diversi programmi ġejjina unek għara għanna nilqaw maħna l-John il-Cowboy għunek. Kif inti Johnny? All right here. Xint pulit, sievi. Xint pulit illum, Xieġrale, għaj, xieġrale. Xini? Ejja, fejbi, għazet ja. Xieġrale nifsi, Tjaqtalek nifsi. Alla, Pep jaħasra. Għat jaqtali nifsi Pep, hija kien s-sikkat meju, kien s-sikkat Peppi ħanajla. Ma kienx hekk mill-ewwel ta' imma ħanajla ili 15 biħ mal-ewwel ġurnata li l-bistu kien qiegħed tajjeb sewwa. Imma wara 15 il-ġurnata niekol u nixrob ħanajlek intafaħ li jonqi. 15 il-ġurnata tikol u tixrob. Mara man daqsek parties man kull jum bil-parties man kalli coffee morning, umbat kalli early morning breakfast, umbat kalli brunch. Brunch, ma nafx nu brunch. Ma nafx nu brunch, imma jkun hemm ħafna ikel u ħafna xorb ħanajlek u jkun hemm issa wara insomma nibqgħu sejrin sewwa immorru għall-lunch sewwa u mbagħad ikollna l-buffett u l-buffett insomma u mbagħad insomma nibqgħu sejrin sal-aħħar wara l-buffett ikollna x-xorb u wara x-xorb ma kunx nafx nagħmel insomma. Daw li kiet kolla ġonni, mela kif minn fet jistinnu kafna. Justu, inti ma tirċevix, per eżempju, kien nirċivi l-SMS sawara, per eżempju, batli wieħed sawa. Għala, daraħ, Silvio Parnis, stedinni da SMS sibatlek litri fil-letterbox, sibatlek la u l-em, insomma, umbat għandi bafet ta' George Policino, u ta' George imur manni kun emmi kal-ħanajlek, u zgur, xmammur ta' George, umbat naqpa sejjaraw, dex men. Dex u koll, Zgur, immur ta' Ġofanna da bono, mussunet li maga, ta' Ġofanna Peppi Bomba ħanajlek ikunu zawwa. Zgur, gozo cheese u galletti kem trid. Allura ġifiri inti ta' żewġ partiti tmur, memx vetu li. Zgur, ma labu xek jaqbillek ħat intoġob ma kulħadd zawwa. Inti ma tafx tiġibżon fil-ħajja zawwa. Imma mbagħad nibda nħawwadhom jiena ta' għat nħawadu il-ġimma l-oħra, per eżempju, mort il-party ta' Franco de Bono. U warmajt li mort li bas kolli blu, uħriġt il-maktur miħaj tan-nazjonalisti ħajraw nġejjer. U jinaw sejjer insomma bil-karozza, nara poster tal-Labor, which Franco de Bono fuq. U mort id-dar insomma tfajt t-ċoff aħmar, u tfajt kollox aħmar, u mort tal-party. U zibul kullħat nazjonalist, man. ħanajlek, għattaħawduni Franco ħanajlek mal-Labor, bada jenna f'man. Allora meta ġabru l-fondi għaw dal-axħar, mort it-tijom xaħġa. U zgur! tajtom, it-nej li huma. Et-nej mur Peppi jena sawa, daqqa mur ta' għax daqq viċin sawa, jien namel bħal kantanti sawa, l-ewel marru jkantaw fuq il-wan. Mbagħad parax li viċin jibqgħu sejrin in-net, imma l-iktar nuhu pjaċir men tal-Labor jena. Tal-Labor nuhu pjaċir wis. Għalix? Għax jinaw diħal man ninsartajtom it-nejem xħin nidħol nara l-Michel bil-kappel, u Joseph xinral, u kullħat tidur ma Joseph, u Joseph kullħat jħobbu, kullħat tħobbu, u Joseph jħobb il-kullħat, u Michel tħobbom u koll, u Michel tħobb il-lor, kullħat tħobb il-ġurġina najle, u ħad pjaċir, u għattaret inkalmu man kullħat mdawar mew, għattulaw, hey, move back, għankalmu jinsawa. Kellimtu. Xemmort qoddimu fetaħ idejh Joseph Muscat. U għannaqni miegħek u beda jafasni Joseph. Għalli intik merħba nilqak għal ġoddar tal-Labor, għalli din hija d-dar ta' kulħadd, għalli hawnhekk ħossok welcome at the home, għalli hawnhekk welcome din id-dar ta' kulħadd tagħmilha qisha d-dar tiegħek. U dik kien jonqosni intajx kemm kiltu xrobtom. Imma ħanajdek, tajja dal-parti skolla. Tajja, Peppi, tajja, men tajja. Per eżempju, issa kelli wieħed sawa ta' Ostingat. Ejja. Mela, men, stidan l-inna insomma ta' trasport, Malta u tal-arriva sawa. Ejja, kif mortu? Il-parti kien l-arriva sawa. Ejja, kif? Mela. Kienet full up, sawa. Biex tirkol il-waiter jaddi kull satej. Meta jaddi ma jifdalx għalik. Amma ħadd ma seta' jgerger sawa x'kien hemm l-air conditioning.
Robbja bħalla rajba. Isma li Peppi ħallejt il-Mary Jane fil-karozza x'issanna parti ieħor sewwa. Ejja, aħna jkollna daqsxejn ta' parti. Ejja. Għalek tittoqgħod. Malħa ngħidilha tidħol il-Mary Jane. Mary Jane! Mary Jane! Sinjuri, Johnny il-Cowboy hawnhekk.